Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Sarf tal-li rġaj ġejt. Għattini darba. Ejwa, jina fejn istampaċ paċ ummur. Il-video tijak vera tal-arfuq. Ejwa, katli. Interessaw ruħom il-nis. Sinjal tajjeb, Mballu, we address the elephant in the room. Iva, the elephant in the room. Il-ġenesi. Il-ġenesi u religjoni. Religjonijiet. Il-religjonijiet, Iva, not just one religion. Ma jitnajt il-reliġjon, għax il-reliġjon nuża l-kelma kollettiva, ġifiri mux jitnajt nisranija, jitnajt il-reliġjonijiet speċi ta' u jien naħseb hemm bżonn dat tip ta' diskussjonijiet, hemm bżonn li jsiru ħafna u ħafna iżjed. Jinteressaw ruħhom din in-nies. Ejwa, fimni misshom għax din hija ħajjithom wara kollox. Din l-ħajja tagħhom. Ġifieri da qed temmen xi ħaġa u tfassal ħajtek fuqha. Speċjalment il-Bibja pereżempju. Miljuni ta' nies jiffasslu ħajjithom fuq il-Bibja. Għamiri kollha idna fil-President tal-Amerika jaħleb fuq il-Bibja. L-lum ma nafx għandu xan kupru kostituzzjoni. Ma, rati. Issa, il-Bibja meta ta' sara sew, tinduna dimi xejħlif ktib ieħor ta' storja ta' poplu. It's a history book. Ovvjament, bis-smin saru ħafna interpretazzjonijiet differenti, mill-lat filosofiku, mill-lat teoloġiku. Hemm ħafna nieqes ukoll minnu. Fimni, il-Bibja li nafu llum mhijiex il-Bibja oriġinali, il-Bibja li nafu llum hija kopja ta' kopja ta' kopja ta' kopja fejn kulħadd babas kien felaħ fiha u skont l-aġenda tiegħu. U skont ma min titkellem, għax per eżempju jinnaf, jek titkellem ma' Samaritani mod, jek titkellem ma' Lut mod ieħor, jek titkellem ma' l-Insara mod ieħor, jek titkellem ma' l-Protestanti mod ieħor. The number of books li aċċettaw, mhumiex l-istess, Samaritani ta' biss jaċċettaw. Il-Lut għandhom iktar minna, għandhom ma nafx over 30, aħna għandna xi 26, fimni ġifieri mhijiex ħaġa omogeni, għadi biex ħagġa lija, assolutament biex hekk, assolutament. Jisu, bħal meta kif taqbattejt. Timmanipula xi ħaġa. Dan huwa ktieb, ismani. La nafu meta nkiteb. La nafu minn inkiteb. Da ma nafu xejn, assolutament xejn fuq. Laqqas nafu kif kien jinqara, għax issa biħaj l-ludi qabel xi 16 seklu. Kien bla vokali. Bla vokali. Mela allura għandek dik wiesa kif tista' tinterpreta ċertu kliem. Kelma Jahwe pereżempju. Jahwe. Ma nafux eżattament ix Jahwe jew Jehova jew tgħidu ħafna affarijiet għaliex għax bla vokali. Allora inti trid tiddeċidi. Trid naħseb li hekk, fimt? Ostja. Dik li issa terġa' biex taxxaqa kien hemm ħafna translations u ħut minnhom saru apposta naħseb jien. Ifhimni, il-Bibja ħanajdlek it's another book bħalma huma l-kodba stejjer, bħalma huma l-istejjer pereżempju tal-Griegi. Jekk tinnota daw il-kodba nkitbu kollha qisu fl-istess epoka. Għandek il-mitoloġija Griega, għandek il-ħarabata tal-Indja, għandek il-Bibja, u daw kollha jitkellmu fuq l-istess affarijiet. Fuq l-istess affarijiet. The Great Flood. Fej għandek, bo ġenerali, fej għandek intervent ta' extraterrestrials ma' bnedmin. Ekki, l-istejjer kollek u ħafna mill-eroj huma hybrids. Ġifieri, jew li huma kollhom missierhom Alla u ommom umana. Jew bil-maqlub. Sewwa, ġifieri daw kollha jitkellmu fuq l-istess ħaġa.
Issa, at a certain point, xaħat t-deċida, l-Bibja qed titkellem jak tip reliġjuż. U qed titkellem fuq Alla. Mentri mu veru xejn. Il-Bibja law tip reliġjuż. U ma titkellimx fuq Alla, mu veru xejn. Titkellem fuq l-Elohim. Li ma nafux x'inhuma. Iddeċida xi ħadd li huma Alla. L-ewwel nett qabel kollox Elohim huwa plural. Aħna nistgħu nifhmu iktar il-Maltin. Għaliex? Għax aħna għandna plural, parti mill-plural tagħna bħal tal-Lut. Aħna sa nagħmlu għala parentesi żgħir, aħna għandna lingwa u għalhekk aħna nistannejk li ma nistmawix. That goes back to the earliest civilizations. Jiena kimmur, time travel, immur per eżempju, ġifieri qed nitkellmu għaluf ta' snin ilu, u ngħidilhom xemx, jifmuni. Għax huma jgħidulha xamax. Per eżempju, hemm kelba fil-Bibja ruħ. Aħna ngħidu ruħ, aħna ngħidu riħ. Ġiet translejtjata bħala l-spirtu. Manka aħna ngħidu ħażin ukoll, għax li ġara jadi. Dak kien hemm misinterpretation ta' kliem. Mela għandek kan kompli fuq il-plural. Mela inti għandek l-istorja ta' Elohim. Għax l-Alla jgħidulu Elohim. Elohim huwa plural mhux singular. El huwa singular. Mela miktar minn wieħed. U aħna nifhmuha għax aħna ngħidu midneb midinbin għal Elohim. Għandna l-istess format ta' plural. Ma jiena kif aċċettajt għal da plural mill-ewwel għad. Mbagħad irrealizzajt li aħna bil-Malti, il-Malti għandu l-istess tip ta' plural. Mela allura, meta l-Bibja titkellem fuq Alla, qed titkellem fuq grupp. Mhux qed titkellem fuq wieħed, mhuwiex. Hemm min qal li hija l-forma peress li huwa Alla allura the royal plural. Le, fil-Lut ma qatt bażistiddi, royal plural m'għandhomx. Il-Lut, per eżempju, m'għandhomx il-kunċett ta' eternità. Il-kunċett ta' eternità ma jeżistix fil-Bibja. Dak saru manipolazzjonijiet wara l-ewwel minn teoloġi Lut. Għax hekk kien jaqbel għax ir-re ddeċieda li rid jaqgħad il-poplu. F'reliġjon waħda dejjem hekk ġara hekk titissaħħa il-Lut Spanja keċċew il-Lut insara biss Spanja. Kulħadd Ġożaja minn għalija kien, da ddeċida li tjaqqat l-Iżrael u qal reliġjon waħda Alla wieħed. Allura t-teoloġi iddeċidew li Elohim u Alla. Mentri Elohim huma ħafna Alla tantu hekk hemm biċċiet fil-Bibja li fej da qed ikellem da qed ikellem il-Elohim l-oħra. This is in the Bible u di mhix xi ħaġa li moħbija issa niġu għal aktar tard. Imma fil-Bibja, ġifieri daw tista' taqrahom fil-Bibja, da tikellem il-Elohim, il-kap Elohim tagħhom li qed jgħidlhom isma' toqgħodux timlew raskom intom vera għandkom ħajja twila u għandkom ċertu poteri u dejdaw, imma intom tmutu bħala damu l-istess. Ġifieri da qed jgħid li l-nies li huma ta' taħtu sewwa li huma bħalu Elohim. Sewwa li huma mortali bħal bnedmin. Again, il-kelma etern ma teżistix fil-ludi, m'hemmx ma teżistix. Hija traduzzjoni ħażina. Allura daw jekk kienu Allat, sewwa? Le, żomm, aħna tnejdu ħanajdlek. Kieku kienu Allat, mhux ħajinżluhaw. Ħanajdlek ismani, jiena lekkatlek il-programm millum huwa The Elephant in the Room. Ħanajdlek għaliex. Għax tant għadna lura, aħna l-umanità, tant għadna mimlin superstizzjoni u affarijiet bħal daw, li il-verità qiegħda hemm u m'għandniex ilha narawha. Ma nistawx naċċettaw il-fatt li dawk li ngħidu li huwa Alla mhuwiex Alla xejn. Dawn huma kreaturi tad-demmu l-laħam bħalna li setgħu ġew minn pjaneti oħra u x'aktarx ġifieri li huma għandhom il-nuqqasijiet tagħhom, id-difetti tagħhom.
Allora xġara, aħna peress li aħna għadna l-ura ħafna, għadna, għabanna ċini il-kelma, għadna primittivi dik il-kelma, li bandonajniex. Ħantik storja, ħallek storja, mela da jajdulu għasmajt bih il-cargo cult inti. Ija. Mela l-cargo cult daw. Minn il-gwerra marru l-Amerikani, b'dil-gżira li kadhom jgħixu fil-preistorja, u daw kienu jarawhom, ma jagħmlu xejn. Ma kienux morru jaħdmu biex jiġibu l-ikel bħalhom, jinaw jaqalaw il-siġara u la xejn, da ma jagħmlu xejn. Kull ma kienu jagħmlu li jibmarċaw. U meta jqogħdu jibmarċaw, jiġi ajruplan kbir, jiġi asfur kbir, u jġibilhom l-ikel. Meta telqu l-Amerikani daw, sewwa, daw iddeċidew li huma għallat. Meta telqu l-Amerikani, da bdew rajt ritratti, jikdbu USA kbir hekk fuq sidilhom hekk. Jaqbdu l-istikek tal-bambu. Da l-Amerikani ħallew l-airstrip. Bnew ajruplan tal-injame kbir ta' parsi, ħolqu kamera biex ta' parsi il-radar. U bdew jamlu daw il-marċ imbarazzijek u jitolbu l-dal-ajruplan. Imitaw kollox, b'sar-radar. Kollox, għax daw bdew jitolbu li da jerġa' jibda jiġi dal-ajruplani li jġibu dan l-ikel, fimt? 50 kliem. Għalihom daw kienu għallat. Dan għaliex, għax il-bnem li kun għadu primittiv, meta tara xi ħaġa li ħafna aqwa minnek, u di tista' tiġri l-kulħadd. Jiena ngħidlek kieku kellna naraw pereżempju fidna f'xi ħadd progredit ħafna, l-aħħar ma xfejrajt qal teknoloġija progredita ħafna ma tarafhomx minn Allat. Tant kieku jiena pereżempju mmur lura 200 sena ilu bil-mobile. Fimt, jolli nafas il-ħajt u jixal id-dawl. Da jgħidlek da Alla, Alla saħħad. Il-bicċa xogħli li aħna għadda tant aħna primittivi li għadna ma ħriġniex minn dik il-kull desak li xi ħadd li aktar progredit minna naraw bħala Alla għadna hemm. U tifhimha, għax inti meta tqis li ta' 100 sena ilu biex nivvjaġġaw fuq il-bahar, konna da nivvjaġġaw kif kien nivvjaġġaw 3,000-4,000 sena ilu bil-qloħ. Għamin il-teknoloġija ma nbidlitx. Il-xismu, għala u l-utrik, għawek. Għax il-kelb jien ġejbu mi għajl, imma ħafna affarijiet baqaw l-istess. Ġifiri, aħna t-teknoloġija, aħna bdena l-avvanzaw. Mit-sanilu, Sabit-sanilu, għaz konna nafu li jazistu tectonic plates, ma konniex nafu. Saftit ilu kienu jaħsbu li l-ġrieden u l-baq jinħolqu bit-trab. Mux ħafna snilu ta' mill-ħemieġ. Ġifiri, għara kem għadna l-ura, fimt? Ġifiri, illum għadna nemnu li da Jahwe u Alla, għax għadna fil-fazi ta' għax għadna l-ura. Ġifiri, xinu jiġri issa? Issa għedin ninsiru iktar moħna miftuħ, rajna teknoloġija, għed nibdaw naraw l-affarijiet b'daw liħor, għabdaw nirrealizzaw li fil-fat attualment. Mux Alla, mela Alla, l-għonet jgħidu li dan għomnu potenti, jgħamel li jrit, jgħad kullum kien il-ħin kollu. Miex hekk, meta taqra l-Bibja da, biex jagħmel xi ħaġa, irid imur fiżikament. Irid lajnuna. Biex jagħmel Adam, pereżempju, irid jagħmlu. Għax Adam, u tfaċċ Adam, le għamlu. Klonja, ġifieri meta tara l-istorja, issa niġu għalihom ta' dal-affarijiet, ta' hemm ħafna xi ngħidu ġifieri, sewwa. Allura x'jiġri, ġara li aħna bqajna bħal dawk ta' dik il-gżira fil-Paċifiku. Li bqajna naraw l-Amerikani isom Allat. Għax dawk kienu progrediti ħafna fajnejna. And this is it. Issa, inti għandek two choices. Jo temmen, jo ma temmix. Ġifieri. Jo temmen li dak li qed taqra fil-Bibja huwa veru. Seħ. U mhux fil-Bibja biss. Nitkellmu anka fil-mitoloġija Griega, per eżempju, Trojja qabel konna ngħidu li kienet storja, ma issa skoprejna li le.
Gilgamesh, uħar. Gilgamesh, għandek maħarabata tal-Indja. Ġifri, jew se naċċettawhom bħala veri. Jew kella se ngħidu dan huwa mit. Hekk ngħidu huwa mit jaqa' kollox. Għax imbagħad għalla Kristu xejn ma jibqa' xejn. Xejn, hekk huwa mit, sewwa. Jekk se taċċettom li kienu li ġraw xi ħaġa, li kien hemm xi ħaġa u li dawn huma ngħidu aħna memorji ta' xi ħaġa li ġrat, sewwa. Allora, we have to start, rridu nibdew nħarsu lejn dawn l-istejjer. B'mod naqra iktar loġiku. Sewwa. Mill-aspett modern. Mill-aspett li bli nafu llum, mhux li konna nafu mit-senilu, sewwa. Għax hemm ħafna affarijiet ta' xi ngħid, imma rrid nara kif se nimxi b'mod loġiku ġifieri. Mela, jekk taqra pereżempju neħdu l-Bibja. Jekk tara l-Bibja, m'hemm assolutament xejn spiritwali fiha. Jekk xi ħadd ku kapaċi isibli jota waħda li hija fuq spiritwalità, ngħidlu buli. Imma m'hemm xejn. Inti li din hija l-istorja ta' dan l-Elohim, ma ngħidulux Alla, jinżommu l-istess kelma. Sewwa li da iddeċieda li se jkun il-protettur ta' dan it-tribu. Li huwa it-tribu ta' Ġakob. Ġifri qas tal-lut kollha tat-tribu ta' Ġakob biss, sewwa. Bħalu kien hemm oħrajn li kienu jiddefendu l-tribujiet oħra. Sewwa. Tajd li allura ngħid jiena salf, hekk daw kollha kienu stejjer ishom l-istess għaliex il-Bibja baqgħet daqshekk x'ismu. Jiena ngħid il-Bibja l-iktar waħda moderna. Il-Bibja l-iktar waħda li toffri soluzzjonijiet moderni u aċċettabbli li anka bajnejn tal-lum u bil-loġika tal-West nistgħu naċċettaw iżjed minn pereżempju mitoloġija Griega biex ngħidulu hekk. Apparti il-fatt ġifieri li kombinazzjoni lillum aħna nadoraw l-Alla u l-Kristu. Għax kieku mhux għax Kostantinu nduna li hekk qabellu politikament, kieku llum għadna nadoraw il-Zeus. Hemmhekk għadna. Taħseb li biex nsaqsik domanda ħafifa, taħseb li l-Alla tal-Griegi u tal-Hindu u kollha l-istess dawk? Inti tara, meta tara parallel sinduna li dawk jitkellmu f'kollha dejjem fuq l-istess ħaġa. Mela għandek ġlied bejn l-umanità, bejn il-bnedmin, u mbagħad għandek intervent ta' xi ħadd li jżomm parti ma naħa minnhom. Per eżempju, jekk tara l-istorja tal-xisfu tal-Roja, kellek l-Allat li ħadu n-naħa tal-Grigi. Jiddefendu l-Grigi, jinslu ġildu magħhom, jgħinuhom. Il-lut l-istess ħaġa, meta tara l-istorja tal-Bibja. L-ewwel nett l-Alla tal-Bibja huwa biex ngħidulu Alla dal-famuż Elohim huwa esseri tal-waħx, ġifieri is another Hitler. Ġifieri dana ġifieri sanguinarju. Jgħir, ara ma tidorrox l-Alla ieħor għax inkella neqirdek. Jibgħat l-arar? Le mhux jibgħat l-arar, mhux dik biss. Da, anke ktaraħ, meta he is a god of war. Bil-fattu, Jahwe, l-isem Jahwe, għax tibda tara li Jahwe ħaġa. Elohim hija oħra. Jahwe kien Alla tal-gwerra u tal-maltempati. God of storm. Ekku. Ekk jiddeskrivi ruħu. Allora sarf taħseb li dawk id-disallat huma l-istess sallat mela. Huma l-istess. Ara, jekk inti tagħmel analiżi, tinduna li daw qed jitkellmu kollha fuq l-istess ħaġa kif għadlek l-ewwel. Għandek xi ħadd minn barra d-dinja li aħna sakemm tgħidulhom Allat jaqblu miegħek in-nies. Kif tgħidulhom aljeni? Jgħidulek int miġnun. Ma kemm iktar faċli li daw ġejjin minn pjaneta oħra milli ġejjin jinnaf mill-ġenna. Mill-ġenna. U wara kollox. Il-ġenna, spazju. U wara kollox dik li għalhekk għandna di elephant in the room, għaliex għax ir-reliġjonijiet dejjem l-istess ħaġa qalu li daw ġejjin minn barra. Fadaq. Għandek l-istorja ta' Prometheus, per eżempju, li da Zeus ikkastigaħ għax għallem lill-bnedmin ħafna aktar mill-li suppost kellhom ikunu jafu. U hija l-istess storja tal-Bibja.
Fil-Bibja għandek l-istess storja eżatt. Tas-siġra. Tas-siġra, dika, ħanajdlek, l-ewwel qabel ħanibdew naqra biċċa. Ebdew mill-ħol intadam. Sewwa. Mela allura ngħidu aħna li Alla ħaloq għamel statwa u tat-tafal u nefaħ fiha u daħal ħajja. Jiġifieri inti tgħidli li daħal omnipotenti li jista' kollox, li dawwa jibla l-univers, li daqjat kullum kellu għalfej jagħmel statwa tat-tafal jom fuq fiha biex joħloq bniedem. Imma ma tarawx l-ewwel 4 kelmiet li tajt il-Bibja huwa għall-argument kollha ta' Alla iwaqqgħu. Għaliex, għax hekk inti tajt Alla omnipotenti u etern. Kif tgħid li mbagħad li tagħmel statwa tat-tafal jom fuqha biex għaliex, għax il-Bibja ma tgħidx hekk. Il-Bibja tajt li l-ewwel net m'hemmx il-kunċett fil-Bibja ta' ħolqien mix-xejn, ma jeżistix. Mu veru xejn, m'hemmx. Mit-tafel. Mix-xejn m'hemmx le. Huma jgħidu li Elohim mhux ħoloq ħadem il-Adamu, l-ewwel Adamu. Sewwa. Ħadem il-Adamu biex ħadmu x'imkien ieħor u mbagħad ħadu fil-Gan Eden, għax dik hija l-propja kelma, biex jaħdem hemm. Sewwa. Biex jittestjaw. Biex jaħdem hemm. U mhux wieħed. Iktar minn wieħed. Iktar minn wieħed. Jiġifieri daw qabdu xi kreatura. Jista' jkun Homo sapiens stess. U daw ġifieri bil-raġunament tal-lum ngħidu daw ikklonjawh mal-genetic mal-DNA tagħhom, daw l-ekstraterrestri, ngħidulhom l-ekstraterrestri. Li wara kollox huma. Għax insertat carbon base. Jekk ngħidu li huwa minfimni Alla jew mhux Alla. La dejjem extraterrestrial, mhuwiex terrestrial da. Ġifieri dik dejjem, ġifieri dejjem naqblu żgur. Żgur li ħadd ma jista' jmerini, sewwa, għadaw ġew mis-sema ġew u min uġi minn barra. Sewwa, u għalien diġà żgur. Ir-reliġjon tgħidilek ċaraw tonda. Ir-reliġjon għaw il-Bibja tgħidlek li dan huwa limitat, jiġifieri biex jagħmel xi ħaġa irid jaħdimha. Kieku Alla kif jgħidu etern, kieku jgħid hija rriddik, bħalma kienet dik, ġini għaw tal-lampa. Tal-lampa u kien hemm dak it-teleserje hemm sex kien jismu. Kien funny fi żmieni. Anyway, ġifieri, mela daw biex ħoloq il-Adam, li seta ġara ħalli nkompli x'ismu, li sa mhux qed ngħid li hu da ġara veru, imma jekk inti se temmel il-Bibja, allora hekk tista' tara ma sax tara mod ieħor. Mela da din il-kreatura teknoloġikament avvanzata però biex infinita. Biex infinita. Inkrija, genetically engineered dal-bniedem, dal-annimal speċi, u tafatu fil-xismu, dal-post biex jaħdem għalihom. Sewwa. Issa anka l-kreazzjoni tal-annimali, l-annimali mhux bil-baqar, mhux il-żebri, meta jitkellmu fuq l-annimali, qed jgħid l-annimali li kellhom żonnuma, l-annimali tal-farm animals. Fimt? U daħal liħem, speċi jittamaw li jinqeda mal-annimali. Issa mbagħad tiġi l-istorja ta' Eva. Issa l qabel kollox hemm żewġ verżjoni differenti u biċċa minna tajt li ħoloq il-bnedmin u n-nisa ukoll. Minn tibdaqqa waħda qed ngħidu isma' li ħoloq l-Adam. U mbagħad l-Adam ma ddejjaq waħdu. Fimt? Anzi fil-Bibja kważi iħħintja li kien jagħmel istess mal-annimali l-oħra u dawraw li mhux tajjeb insomma. U deċidew li joħolqu. U deċidew li tuħ partner, tuħ mara, speċi da, mela dal l-omnipotenti li għamel kollox, li jista kollox, ma kienx kapaċi għajt ħana mill mara. Le għanna, rrit joħorlu biċċan ħana jgħidu l-kustilja, l-Bibja ma taħġ kustilja. Mela jgħidu lek, fil-Bibja qiegħda, mela l-Elohim daħluħ fraqda profonda.
Anestezija ngħidu l-allum ġifieri, imma jekk tajt anestezija jgħidu lek qed tajt iċċuċati. Però naċċettaw li daħlu ħraqna profonda, jekk ngħidu taw l-anestezija, ara ssir miġnun. Fimx ngħidlek ġifieri, jiena daw l-affarijiet jasra nagħtu ħafna valuri l-kliem li fil-fatt mhumiex hemm ġifieri. Mela, għamlu l-operazzjoni, ħadulu xi ħaġa minn ġo fih. Sewwa u bijaħol u l-mara. Ġifieri Alla li jista' kollox għand mal-fejn jagħmel operazzjoni, għax għamlu l-operazzjoni daw, ġifieri they put him under anesthetic, għamlu l-operazzjoni, ħadu lu xi ħaġa minnu, sewwa, ħadu huwa DNA ġifieri, m'hemmx. Issa l-interessanti għadi għax di oħra. Għandna l-Bibja ħafna nies qatt ma qarawha ġifieri. Mela, meta ppreżentawlu lill-Eva, lill-Adam, sewwa, Adam għallu, ejwa xbin did-darba, ejwa sa did-darba rnexxielkom. Xi tfisser? Tfisser li daw kienu diġà ppreżentawlu nisa oħra u għallu mawx il-Madonna ġibtu. Astja? Interessanti. Tista' taqrom fil-Bibja dal-affarijiet. Taqlu, ejwa did-darba xbin ġibtu għażewġ. Astja? Bomba. Dik tajba lija perfetta. Niftehmu, ġifieri, mela, l-ewwel immanifatturaw lilu x'imkien u ġabuh hemmhekk biex jaħdem. Mbagħad rrid jagħmlu lu mara, għamlu anesthetic, għamlu l-operazzjoni, ħadu l-DNA u ħolqu l-mara. U fil-verità bniedem effiċjenti għax kapaċi joħsib innifsu. Le, bil-maqlub. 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 And that's another proof fl-opinjoni tiegħi. Mela x'ġara. Daw skont il-Bibja kielu bit-tuffiħa, u xek ngħidu, bis-siġra bit-tuffiħa. Li fil-fatt hija tree of knowledge. U imma nistaġibx li ironikament niskopru li fil-fatt it-tuffiħa kienet verament Apple, xi computer. Ma nistaġibx kun ironika l-affari, għaliex, għax dik kienet the tree of knowledge. Għax daw ma keċ, mux vera keċċewhom għax għamlu trupp, id-dub oriġinali ma jeżistix imkien. Imkien fil-Bibja muqjat. Dak San Pawl inventa. Ma jeżisti imkien fil-Bibja d-dub oriġinali, ma jeżistix. San Pawl għamel koċ kazzati. Il-katu kem fela Ma dak xaw. Dak kien fariżew ta' dak kien fariżew. U anka Kristu kien fariżew. Ħafna nisma' għażjabu għadi. Anka Kristu fariżew kien. Mela, ħankomplu minn hemm. Mela, l-Elohim, meta raw li daw, l-Elohim għallom isma, tmissux dik il-siġra tal-erf, siġra tal-erf xiġifieri. Le, spiega li jint, x'tista' tkun is-siġra tal-erf, għaxina ma nafebda waħda għallu, inti taf x'imkien xi siġra li tmur taqta' xi smu titgħallem xi ħaġa ġdida? Le, mela allura hija simbolika hu. Għamin, kif femu għawma, jgħan għajdlek li da kien xie sors ta' informazzjoni li tud bifan li kun computer tal-Apple, per eżempju, li daw, l-Elohim għallam dak missuħx. Ġieli tmur taħdem ximkien, u dajlek ismax bin. Għamel kollox imma dak missolix. Jgħammek titħolx. Jgħammek titħolx, sewa. U daw, Eva, per eżempju, iktar intelligenti u iktar kurjuża minn Adam, insomma, naraw xem. U daw babsu, jenajdu dal-computer. Sewa? L-Elohim marduhomx, u marduhomx for a very simple reason. Id-trupp oriġinali mhux dak li ngħidu lu aħna. Fil-fatt attwalment daw ma kastigahomx. Ma għallhomx ħankeċċikom inaw. Le, għallu ejja resqu għamminaw daw, as a precaution, għax daw għaw babsu b'daw l-affarijiet daw, il-Bibja tajt jisiru għalla bħanna. Li tagħmel li hija loġika, jekk inti għandek computer u inti qiegħed tfittex u da, nafdi. Issa inti tittifhem li daw meta daw rridu jżommu lil dan l-Adamu bħala għaddej tagħhom u bħala il-sir tagħhom ġifieri biex jaħdem għalihom. Għadna fil-verità. Għadna, skulli għadna. Da ma rridux ikun intelligenti li jista' jsir
ta' periklu għalihom li nibdew nagħmlu affarijiet li fimt, ġifieri huma dejjem iridu jżommu il-dal-bniedem f'dak il-livell. Ara bħala prekawzjoni naħħuhom minn hawn il-daw. Għom dajfin. Naħħuhom minn hawn, ħalli u npoġġu l-gard mal-bib biex ma jerġgħux jitla, għax inkella jqogħdu jitlu jbabsu. Bażikament this is the story, meta tara b'da l-lenti diki l-istorja. Issa tgħid li għaliex il-bniedem, għaliex taħseb li l-bniedem temmen daqshekk li huwa ġenetikament manipulat. Għax tant għandu difetti li da ma jistax ikun li ħalqitu n-natura. Ma jistax ikun. Simple. Mela. Normalment, kull annimal, kull kreatura li hawn fid-dinja tadatta ruħha għaċ-ċirkostanzi li ssib. L-ssib, eżatt. Aħna le. Aħna iċ-ċirkostanzi irdu adattaw ruħhom għalina. Għaliex x'kien il-dnub li kienu qed jibżgħu minnu l-Elohim? Għax huma kienu għaddew minna probabbilment diġà. Id-dnub kien li daw kienu jafu li jekk dan Adamu jibda jsir intelligenti, sewwa, ħafna, dak kienu jafu li dan huwa parassita, li dan huwa an invasive species fid-dinja u se jagħmel ħafna ħsara. U llum x'għandna? Ħafna ħsara. Ħafna ħsara. Iridna pjaneta. Għaliex għax aħna maħniex parti mill-kreazzjoni tan-natura, maħniex. Aħna ġejna ġenetikament immanipulati. Sewwa u spiċċajna virus. Aħna parassita. U għafat il-bniem huwa parassita. Kull fejn morru aħna qridinijieħ. In-nota li kien hemm tajjeb taf x'inhu li aħna ġejna programmati li ma' ċertu livell nieqfu. Aħna programmati, aħna robots. Robots xajdu law organiċi. Sewwa. Programmati. Tinduna ċiviltà kemm tagħmel iżjed. Mhux iktar, jgħidulek mhux iktar minn tala 10,000 ħafna inqas għaliex biex aħna għalhekk kreawna hekk biex aħna qatt ma naslu kif nibdew naslu x'imkien li fejn nistgħu daw u bnaqgħu. Nerġgħu nibdew mill-bidu. Però li ġara għax daw kienu kreaturi li għamlu l-iżbalji kif nagħmlu aħna. Akkumulativament aħna rnexxina nakkwistaw ċertu knowledge. Ġifieri daw ħolqu kreatura difettuża. Ġifieri għalhekk ngħidu biex Allajn, dana kienu esseri li ħolqu dar robot li it went out of hand. Irid jiġġieled ma' kulħadd gwerer. Bil-fors aħna hekk għax aħna maħluqin biex inkunu miġġieldi ma' xulxin aħna biex qatt ma nilħu livelli. L-idea hi li aħna dejjem nibqgħu il-siera. X'inhi l-aqwa mod biex divide and rule. Timpon il-biża. Divide and rule. Il-biża b'tafajt bħala. Aħna oriġinarjament konna ngħixu ħafna iżjed u bekk ġiet l-idea tal-eternità għax daw l-esseri daw kien jgħixu snin twal, eluf ta' snin. Jgħidlek pereżempju skont il-Bibja, issa se nemmnu mhux se nemmnu, Adam xi 900 sena. Sewwa. Meta l-Elohim bdew jaraw dan il-problemi, żomm daqsxejn xbin. Nirranġaw imnaqxej il-xismu da u naqsulhom l-età. Għaliex? Għax iktar ma tgħix iktar qed titgħallem. Mela bdew inaqsu l-età tal-bnedmin. Biex ma jkollniex ċans nitgħallmu. Bdew ippruvaw isibu soluzzjonijiet biex dil-froġa li għamlu dal-annimal jippruvaw the damage they contain it as much as they can. U minn fejn jaħsbu li għax di domanda li għeda fuq moħħi miex imbdejna. Minn fejn taħseb li huma miġbura daw il-klim, it-talim? Kien hemm xi ħaġa qabel forsi? Fibri aħna ma nafux oriġinarjament il-Bibja x'kienet tajt, ma nafux. Aħna li għandna u ejja hand down li nbidlet miljun darba. Eżin fi żmien Abraham, Ġakob u da. Kien hemm xi manuskripti ieħor jew xi ħaġa. Aħna l-qdem ma jmorrux lura daqshekk, aħna pereżempju spost laqdem li jew ma ta' Qumran, pereżempju, ta' Qumran. Llum qed jirreferu għalihom għax marru l-iktar li marru lura. Imma mhumiex jiġifieri qed nitkellmu 2000-3000 sen ilu l-iktar ta' 10-3. Żgur, ġifieri. Mhux xi ħafna. Imma daw l-istejjer ippersistew.
dawn l-istejjer persistew. U sabiħa li ma persistewx biss fil-Bibja, imma persistew f'postijiet oħra, f'istejjer oħra, f'kodba oħra. L-kodba l-oħra, anka l-Indja jgħidu l-jum Allat bħal Vishnu bħal ħajja. Għaliex? Għax aħna tant aħna primittivi li meta naraw xi ħadd ikbar minna ngħidulu Alla. Bħal dawk tal-kargo. L-istess ħaġa. U dak kellhom il-mezz ta' trasport ukoll il-vimana l-Indja anka l-Bibja. Fil-Bibja ejju mala ħanajlek għax dini dak kien hemm interpretation translations ħżiena apposta. You know? Waħda minnhom hija l-kelma kavod. Ewwa. Kavod fil-Bibja ssiba bħala translated bħala il-glorja tal-Alla. Mhijiex hekk. Għax da qed jgħid meta l-kavod tiegħu tinqata' mill-art tagħmel ħoss kbir. Jibqa' ħira mimlija duħħan madwar. Bħal-space U nar ħirex minn ġo fiha. Bħal-space shuttle. Il-glorja tal-Alla tista' jew kellha rajt il-glorja tal-Alla ġejja mill-van. Il-glorja tal-Alla qiegħda kullhom kien ikellmu Alla xejn. Ġifieri daw jikkontradixxu l infushom kull meta jiftħu ħalqhom. Meta jippruvaw impinċu Alla lil diet titkellem fuq Alla. Allura ġifieri da Eżekiel qed ngħidu, mhux affarijiet qed ngħidhom jien, da qed jgħid li meta Alla il-dija u meta Elohim ġi niżel bil-kavod tiegħu li tagħmel ħafna storbju. U dak kien qal li dil-spaceship kellha rota ġorota u. Dak għal-kerubini. Kerubini jekk jiddiskrivihom, dak mbagħad minna f'Eżekiel dak laqas. Le dak Elija. Mela, il-NASA għamlu patent fuq għadi. Għaddi sostjani. Mela, xinu? Issa xi gyroskop ġifiri. Prove it right. Jiġifieri, meta inti tiddeċiedi li kavot tfisser il-glorja tal-Alla u ma tfisser xejn hekk, sewwa, allura titnieg min-nies. Mela, hemm kelma oħra pereżempju, olam. Olam jittroduċuha bħala eternità. Alla etern. Ma tfisser assolutament xejn. U jafu għadi, tant jafuha li fid-dizzjonari ġifieri dizzjonari anke dizzjonari speċjalizzati, dizzjonari pereżempju teoloġiċi, dizzjonari tal-lingwa tal-ċajdulu, imma ġifieri anke dizzjonari teoloġiċi li huma tal-Knisja tagħna biex ngħid tagħhom għidlhom li trid ġifieri, fimt teoloġi mainstream ta' Catholic u hekk ġifieri. L-ewwel ħaġa li jgħidlek olam, mhux jgħidlek olam tfisser hekk. L-ewwel ma jgħidlek qatt m'għandek tintraduċi il-kelma olam bħala eternità. Ebda kelma qatt ma kellha din it-tip ta' tibsira miktuba ħdejha. Qatt m'għandek titraduċi l-kelma olam bħala eternità. Il-fatt olam ma qas tfisser bħala spazju ta' ħin, imma bħala spazju fiżiku. Post li ma nafux x'inhu. Din l-idea li Alla etern ma teżistix. Fil-Bibja mhijiex qedem, mhijiex mimkien miktuba li hemm miktuba fit-translations li saru apposta biex jadduna biż-żmien u jbellaw jenna. Tantu veru kemm il-Bibja kieku kellek taqra sew tispiċċa tara affarijiet mod ieħor li l-Knisja għamlet minn kollox biex in-nies ma jaqrawix sal-lum. Baqgħet bil-Latin. Ħabba l-versi u hekk. Jekk min kien jaqleb il-Bibja, pereżempju fl-Ingliż pereżempju, nitkellmu żmien Henry D. ħaj. Għax qaleb il-Bibja bl-Ingliż. Għax ma ridux li l-poplu, li l-bnem ta' triq jista' jaqra, ma qatt ma ridu għadik. Astja. U ma ridu li inti l-Ingliżi u l-Protestanti li għamlu traduzzjoni kif qabel lilhom. Sewwa, il-Kristjani laqqas dik u il-Catholics
Le, ma tistax tittifhem dit-tmant qassis jgħidlek ara dik tfisserek. Mhux jgħidlek li rrid. Jiena ħanajdlek illum, ħansemmi naqra l-politika tal-lum, imma l-għalaw laqqaslib. Mhux hekk. Illum għallum saret koħat jgħid għax il-laburisti huma ġaħan, għax jemnu barnihom magħluqa u jgħidu aħna laburisti sal-mewt. Mela allura minnu nisrani. Jgħid jiena nemmen kollox barnija magħluqa u jiġri jiena nisrani sal-mewt. U anke il-loġika kollha hija rasa l-isfel, jiena xorta nibqa' hemm. Allura biex l-istess ħaġa tngħidu li huma ġaħan min jemmen dal-affarijiet. Men inti tista' temmen xi ħaġa bajnek ma illek mbagħad għax dik hija, għax inti mbagħad għandek il-psychological il-fidi hija don. Iżgur li hija don. Għalihom imma. Mhux hekk. Għax inti ma tistaqsix. Meta mentri jiena mhux issa jiena mhux ngħidlhom temnux, mhux qed ngħidlhom hekk, jiena qed ngħidlhom aqra l-Bibja. Ara x'hemm miktub. U tinduna li dak li qed jgħidu mhuwiex hemm. Ma jeżistix. Anki di l-idea men li bentalla ġi u s-salla. Ja, emmek jaqol, ismani, ħanajdu. L-ħar darba semmejta, di li jgħidu l għax Kristu ġi fid-dinja biex jisalvana. Mu veru xej. Kristu għat ma ġi Kristu ġi fid-dinja. Allut, biss. Teacher. Messija. Il-Messija. Huwa xi ħaġa tal-lut. Fil-fatt jidna naħseb il-kelma mexxej tagħna hija l-istess kelma ġejja mill-istess kelma messija. Nixtiequ ħafna mexxija, messija, mexxej. Ismani, il-Messija tal-Lut huwa soldat. Huwa ġeneral. Huwa re. Għalhekk spiċċa qatlu ir-Romani. Fimt? Dak kienet jgħid li huwa ġeneral li ġi biex joħodha kontra r-Romani tfaħħom il-barra minn u l-Iżrael jerġa' għalhekk il-Romani spiċċaw qatlu. Mhux biex isalvana, u jsalvana minn xiex. U l-effett tiegħu fejnu. U l-weda li għamel li laqqas il-ħaqtad bil-ġenerazzjoni li ma jerġax jitfaċċa. Fejni, ma tfaċċax, ma ġiex. Ġibda qal, qabel tispiċċa dil-ġenerazzjoni, jiena nerġa' niġi. Ma ġiex. Ma ġiex. Mela allura m'hemm xejn minn dak kollu, issa da mhux qed ngħid l-affarijiet, għax inti tħodha kontra r-reliġjon. Lejn ar-reliġjon hekk ittemmen dawn l-affarijiet, feel good about it. Jekk tittemmen li tmut u tmur il-ġenna, emmen u hekk għamillek, hekk tħossok tajjeb. Imma jekk inti trid ma titnejjekx bik innifsek, jiġifieri jekk tkun true to yourself. Sewwa, hekk ħaġa oħra. Però tzabtu ju dan wara kollox minn mebda obbligu, dan jista' jkun dak kollu li qed ngħidmu minnu xejn għax il-Bibja hija ħrafa kollha kemm hi. Imma ma naħsibx. U ma naħsibx għaliex, it's corroborated by other books li kienu qed jinkitbu dak iż-żmien li qed jirrakkuntaw dejjem l-istess tejjer battalji fl-ispazju. Again, jekk tara l-figura ta' Kristu u l-figura ta' missieru, ma jaqblu xejn ma xulxin, xejn. Iġifi dak li għajdu Jahwe li by the way il-Knisja fit-2006 ħarġet ċirkolari biex ma jintużax li sam Jahwe meta nitkellmu dwar Alla għax dak mhux nisrani, żgur mela xejn. Dan huwa fatti ta' Meruni, hekk hawn xi ħadd kapaċi, meri, għalkemm tużawx li sam Jahwe għax dak mhux nisrani. Mhux l-istess qed ifisser. Mhux dik ma jistax ikun. Dalla li ħolqot il-Knisja. U Alla Jahwe ma jistawx ikunu l-istess ħaġa. Jistaw tu certain extent, ħanallek għaliex. Għax jekk jiena kelli Alla li biex jaħfer rilda li jenna rid bil-fors joqtol il-libnu b'dak il-mod ħaraġ, jekk bil-fors għana il-qaddesejn irdu jibgħatu biex ma da vera sadista. Għen irraġunaw. Immaġina kollok tad-daħ. Indek kap ta' stat. Nida kollox ibbasat kollox fuq id-dwejja, fuq id-batija. Hemm Bibja hekk, 1984, għandna l-istess storja. Jekk ma tajċ esattament, jekk ma taqbilx esattament ma li qed jgħid il-gvern tispita titlab il-programm, ma jgħallux tagħmel iktar programm madwarna biex fimt, hija l-istess storja. Spjega li għaliex, da Alla. Li aħna ngħidu l-istess wieħed, għax aħna ngħidu li Kristu hija l-event Alla. Għaliex kien? Wara qabel il-battalji tal-Lut, ġifieri tal-Lut kien jgħidilhom morru oqtlu kemm tifilħu. Ħodu l-art ta' ħaddieħor. Disi dan hu kliem Alla tat-Testament l-Antik sewwa.
u wara jfett lilkom tħallu xaħat ħaj. Dan hu kliem eżatt Jahwe, il-kliem ta' Alla tal-Lut, ġifieri, sewwa. Ara tħallu issa daw mhux edewa, dawn huma kienu kuġini ta' Ġakob ta' Lut ukoll. Lut ukoll. Li imma hu tagħhom biss kien. Ara kien oqtlu kollox, oqtlu l-kulħadd. Mbagħad jiena lija issa mbagħad mill-bottin għaw xejdu mill-buti. Mela, jiena rrid 20 ħmar, 30 baqra, 20 tifla verġni. Xilqa beċina jabbihom għall-omnipotenti 20 ħmar, 30 baqra u 20 għandna tifla verġni. Tista' tispjegali jien di, tista' tispjegali x'jan bihom? Din għandi nagħmel podcast fuq dil-biċċa xogħol ta' sakrifiċċju, suppost nagħmlu bħal ta' ġuża. Nagħtix ħaġa dettal. Immaġina il-cattle mutilation. Taf xi ġifieri tal-alien UFOs. Issa immaġina daw kienu qed jikkupjaw l-istess cattle mutilation. Aw Malta ġifieri. Le, dak iż-żmien meta kienu jagħmlu sakrifiċċju. Ismani, da jgħid pereżempju li ir-riħa, da l-Lut, di oħra pereżempju, dan hemm Alla tom lista sħiħa tas-sagrifiċċji li jagħmlu għalih. Ġifri s-sagrifiċċji tal-annimali u hekk. Kieku jiġi l-lum dar raġel jarrestawh. Għax da vera jobot l-annimali, mela tidu toqtlu jinna 20 moza. Ta' kull-jum. Kull-jum. Żgur, mbagħad għandek il-ġranet partikolari per jiżdiedu ħafna b'mod eżaġerati għax ir-riħa tal-ħruq ta' dawn l-annimali tikkalmani. Ġifier da jieħu gost ixomm il-barbecue biex jikkalma. Da l-alla li temnu fih da. Imma ismani qalb ta' qalbi. Jekk inti qed tiddeċiedi li jiena nobot ir-reliġjon, sewwa, għamel int. Ma jiena kull ma tnagħmel qed ngħid x'hemm miktub. Jiena mod nubda xejn, assolutament xejn. Mhux qed timmurru kontra l-kelma li hemm miktub hemmhekk aħna. Le, aħna qed ngħidu l-kelma eżatt li hemm miktub. Qed imorru kontra l-kelma li hemm miktub. Min għamel translation ħażina apposta. Min il-kelma kavod iddeċida li hija l-glorja tal-Alla u mhux spaceship. Jekk toqgħod nota l-insara ġiġa jmorru kontra il-kmandamenti tagħhom għax jaduraw l-istati. Ta' żgur, dik oħra, dik waħda minn. Imma dik again, dik storja oħra, ħana legalix. Dik hija x'ġara, dak aħna Westerners, aħna kultura Greko-Romana. Aħna mhux Easterners. L-Easterners iva lesti huma lesti li Muslimin. Aħna ma narawx statwa. Maħniex kapaċi, mhux tal-li hekk, laqqas monoteisti maħna. Għax nifvintajna l-Madonna u vintajna San Franġisk li huma x'inhuma daw. Ngħidu l qaddisin, imma dawn huma lower gods huma Allat, ma x'għandhom differenti mill-Griegi. Il-Griegi kellhom il-Zeus, u mbagħad taħtu kien hemm Bakkus, u mbagħad kien hemm dik u kien hemm l-oħra, però kollha Allat. Aħna għidlom għaddisin, ma mux l-istess ħaġa, mela l-monoteizmu ma mux veru ma jeżistix, u ma jistax jeżisti, għax aħna nafu li l-Allat ma kienx wieħed ma kienu ħafna. Per eżempju, storja oħra interessanti di taqqat il-Bibja mal-mitoloġija Griega. Mela, x'kien id-dnub ta' xjaten. Għax jgħidu is-superbja, għax is-superbja u kontra Alla, le. Il-dnub famuż dnub ta' xjaten, u din għad documented li dawn niżlu raw in-nisa li kienu ħolqu huma stess, naturalment huma meta ħolquhom fl-immaġina tagħhom, tajda l-Bibja bl-immaġina, u nisa sbieħ. Ma nisa għandhom dawn. X'nagħmlu? Le ta' ma nistgħux għaliex għax kien hemm ben mill-higher ups ta' din għax aħna qed nitkellmu aħna, and this is very important.
this is a classic case of colonialism. Fimt? Bħal mamlu l-Ingliżi ġew Malta, sewa, u l-Spanjoli ma daw ġewaw. This is colonialism. Sewa, issa daw għalulhom, isma' guys, ara marriċ fraternization mal-Adamu. Memx, aħna lina, intom għalli, aħna superior, aħna mħnix bħalhom. Kif kien jagħmlu l-Ingliżi wara kollox? Sewa, dik kienet ir-regola waħda mir-regoli li ġra. Naħseb vera għandek raġun fuq din ħaġa. Skolli għandi raġun. Pereżempju, le għax pereżempju dik ta' David, il-ġgant, u mbagħad pereżempju fil-Greek mythology jisemmu l-ġganti. Ta' David tal-ġgant terġa' dik storja oħra. Fil-fatt attwalment David ma mel xejn. Għax hekk taqra Bibja sew tiskopri dal-miskin li kien ġgant. Da kellu l-marda li kellhom il-ġganti kollha li kien dajjef. Kien dajjef. Per eżempju, some deviation di. Himminna bda l-ġganti, ġejt għalli jabda bil-bsaten, meta kellu wieħed. Għaliex? Għax daw li kunu gbar ħafna għandhom ħafna difetti, da ma jkunx jara sew, per eżempju. Wasluħ. Il-Bibja tajda wasluħ biex imur jiġġielet ma. Mela allura kellu l-vantaġġi kollha, David, mhux vantaġġi. Fimt, aħna naqraw kollox bil-maqlub. David kien naqra pokrita, kien nisa taħat ieħor kien jisraq. David kien x'ismu għaw, x'għidulu għaw, sekattajt Robert Barron. You know, I mean, għaw kollu tijaj, dik il-rida ġiba. Nafx nam. Isma, ħantik ġob xbin ta' biex l-armata. Thank you. Mela, għara, mur emmek ħalli toqtol il-dawwa tagħna ħadd intela bil-glorja. Sakemm mara ħadd niklu l-mara. Da San David, dawn ammiraw. Għara da xejn ta' mela. Mela isma' ħadi. Mela daw nizlu fid-dinja. Raw daw in-nisa, u daw kienu xi 120. U għallu isma, u da li kien hemm miegħu li kien hemm ma da il-major tagħhom xi ta' nsejxin. Għallhom isma' żomm daqsxejn waħda, mhux għandna għadda isma' nabbuhom jew nabbuhom. This is the Bible ta' this is the Bible. Din min vinta xejn. Qed nuża kliem iktar modern li nistgħu nifhmuh, imma nabbu, isma' żomm daqsxejn nabbu. Mhux imbagħad għana għaxin għall-kap tagħkom kulħadd jitlaq lemmu u niblaħħajjin. Għallu le niftehmu nagħmlu kitba bejnietna. U vera, miktuba li jagħmlu kitba bejniethom daw. Iva on mount ma nafx x'inhi. Hemm isem li jiġri huma jitlu responsabbli kollha kemm huma. This is written, the Bible, għadħat mela xinu. U daw dislu, u ħadu l-nisa tal-medmin, daw jażlu oġbuhom, you know. U kisru il-liġi militari tagħhom. This is all about military. Il-Bibja kollha fuq il-militar. La iktar laqqas inqas. Il-Bibja fuq hekk biss titkellem. Xejn ħsiet. Kważi reliġjoni tal-bidu kollha. Ija, għalek ma il-reliġjoni tal-bidu, ma m'hemm xejn spirituali, da m'hemm xejn spirituali, ġifieri dana mhux għax is-superbja u ħada le mhux hekk għamel, da kien hemm regola għalulhom kif kienu qalu lill-Amerikani meta daħlu f'Berlin, għallhom no fraternizations with the German. Hekk kienet għal-bidu, biżmien imbagħad jordu l-mala, mara, u nbidlet, sewwa, għax imbagħad fim, u din l-istess ħaġa eżatt, sewwa. Daw kellhom, però l-bosses kienu jafu għaliex ma ridux li jitħaltu mal-bnedmin. Għaliex, għax u detajda l-Bibja, il-produce tagħhom kienu ġganti. U isemmihom, dana qed nitkellmu fuq Noe fil-xismu, li kienu giants, ħanajdlek, heroes of renown of old, ħaġek qegħdin, u li huma dawk l-eroj antiki magħrufin ma' kulħadd. It-tfal tagħhom. U min huma l-eroj antiki mhux il-Griegi. Astja.
Forsi anki tal-Indjani u hekk naħseb l-istess sostja. L-istess, kollha l-istess storja jgħidu bej wieħed u ieħor. Anka tat-Torri ta' Babel, l-istess storja siba kullum kien. Il-gwerra fl-ispazju, dik ukoll. Hemm ħafna Issa li ġara li daw il-xisimhom biex tax-xaqa. Taw knowledge lil bnedmin, peress li kienu qed jindesu man-nisa tagħhom biex jidru Halloween. Sewwa, jekk kellha ħowa. Jinnaf, jaza, għalla mux jek ta' dik dittaħna l-lekin. U badajt jom knowledge li was restricted. Li kienet il-raġuni oriġinali għaliex ma ħallewhomx jaħdmu fil-Gan Eden. Ma ħallewhomx jaħdmu hemm, għallhom li tgħu il-barra xbin u poġġi security guard hemm għax daw hekk jibdew jaraw x'għandna aħna u esperimentaw u da se jitlawna fuq rasna. U aħna l-sira rridu. Naħseb nafxettej ta' di ta' security guard jiġifieri ħallu watchaw. The Watchers, issibhom fil-Bibja, the Watchers qegħdin hemm għas-siesa. Taħseb li għadhom hawn? M'għandix idea qalbi, jiena mhux qed ngħidlek x'naħseb jien. Ismani, jiena mhux qed ngħidlek x'naħseb jien, jiena qed ngħidlek sempliċement x'hemm miktub. Hemm miktub dal-affarijiet issa domxa, jiena ma nafx, jiena jista' jkun li diħrafa kollha kemm hu, jista' jkun, imma iktar kredibbli bħala storja f'dan il-kuntest milli fil-kuntest ta' sopranaturali fejn għandek Alla li jista' kollox u biex joħloq il-bniedem irid jagħmel statwa tatta fal-jom foħlu fuqha, doesn't make sense. Doesn't make sense. Għax il-ħaġa per eżempju, kontet nara il-professor Gary Nolan u beda jgħid li daw l-aljeni l-om għawek għal tul ta' snin. Jista' jkun. X'aktarx baqgħu hawnhekk u x'aktarx baqgħu ġol oċean tagħna. Ismana, ħanajdlek, dak huwa argument ieħor, dana jiena ma rridx inħallat il-ħass mal-patata. Le fis-sens jiġifieri Plokattek bassatlek patata. Kun iktar. Ma għatta xorta. Ismani, jiena l-argument tiegħi huwa wieħed jiġifieri. Issa dobaw, għadhom mhumiex għali dak argument ieħor, jekk qed nitkellmu fuq ukoll xi darba, imma dan l-argument tal-lum li qed nitkellmu llum u li inti għandek ġabra ta' kodba li huma l-Bibbja, li huma l-Griegi, li huma l-Indjani, li huma postijiet oħra, li kollha jirrakkuntaw l-istess ħaġa. Li xi darba xi ħadd niżel mis-sema, sewwa, u qabad il-kreatura, u mhux il-bnedmin kollha, l-Adamu. Issa dina għaddit li mir-rażijien, ma ġifieri ma jista' jkun li l-Adamu attwalment huwa mallut għalhekk illum għaw dil-mibeda kontrihom. Għaliex? Għax daw dak iż-żmien immaġina daw li daw kienu insom il-laqa tal-kolonizzaturi. Meta tal-kolonizzaturi daw l-oħrajn, għax kien hemm oħrajn. Barra Adamu kien hemm oħrajn tantu hekk li meta Kajin qatal il-Label u keċċieħ l-Elohim għallu jizmu. Għallu meta, għallu sena men, għallu l-oħrajn joqtluni daw. L-oħrajn meta tnajdu li supposta Adam u Eva u żewġ tfal u ħed minnhom mejjed. L-oħrajn minn fejn ġew. Għaliex? Għax inti kellek diselit li ma kienux elit, daw kienu issa bħal meta l-Maltin kienu jkunu fl-armata fiż mill-Ingliżi, fimt? Għana iktar qrib. Iktar qrib, allora ta' meta jibża li l-oħrajn, peress li daw kienu probabbilment jiklu aħjar, jgħixu aħjar. Kif jaraw, allora dak wieħed minnhom dak wieħed mill-Adamu. Idorru għalih u x'ma jotlok jagħmlu lilek. Taħseb li listu. Allora x'għamel l-Elohim? L-Elohim għamillu marka. Mux, fil-Bibja ġibu jek dim markof xej, mu veru xej, tamillu marka. Biex in-nies ma jagħmlu xej, ara minn imissu dak għax ikollu xi jgħid miegħi. Astja. Żgur, tantu hekk li mbagħad sarre ta' belt. Dak il-kastik li ħa. Ja, nassumu għax inta kien hemm qabel daw. L-istorja tal-liġiġi u l-ġuċ u l-miġuċ. Jisa l-istess ħaġa. Hemm ħafna stejjer l-istess dawn huma tifkiriet. Forsi kienu l-ewwel prototype dawk. Iva dak li kienu, ġifi daw kienu prototypes.
Jiena ngħid li jista' jkun pereżempju li anka fost l-Adamu u issa jew fost l-Adamu stess jon kella illum dak li aħna ngħidulhom l-aristokratiċi, dak tibda tfittex tiskopri daw dejjem l-istess nies kienu. Huma dixxendenti ta' daw l-Adamu. Assa. Li daw they're still ruling. Fejn nafu. Tiġifieri. Għaliex, għax daw kienu iktar. Immaġina daw kienu jaħdmu mal-civil service per eżempju mal-Ingliżi, fimt? Meta telqu l-Ingliżi x'ġara. Il-nafs bħal ser Anthony Mamo per eżempju li kien il-Prim Imħallef li kien tasmin l-Ingliżi, sar l-ewwel president. Għaliex, għaġġi ta' kellu l-esperjenza. Aħna Malta, hekk naraw l-istorja ta' Malta reċenti, sakemm baqa' x'isimhom il-politiċi li kienu trawmu taħt l-Ingliżi, imxejna. Kif daw jispiċċaw daw, kif minn Toffen Akadami u Borċo Libir, bintlejna bl-imbarazz. Fimt? Issa, ma ġraċ hekk fl-umanità, it took longer, għax tinsiex, daw il-timeline tagħhom differenti minn ta' daw jgħixu miet eluf ta' snin, daw in-nies. Issa tgħid li u kif jista' jkun. Ma jistax ikun, inti ħu fid-dinja, ħu dubbiena, u ħu jinnaf x'isimgħu xajdula tal-baħar, tertila u xajdula. Fekruna. Fekruna, tal-Galapagos. Dubbiena tgħidlek ġurnata. U dik id-500 sena. Jista' jkun mela. Mhux hekk. Allora ma qed nitkellmu xejn speċjali. Jista' jkun sarf pereżempju peress li inti meta toħroġ mid-dinja u titrevilja u terġa' tiġi lura, inti tibqa' l-istess u nies tad-dinja jkunu xjaħu. Iva, isibni, jiena ma rridx nispekula. Jiena qed nipprova ma nispekulax. Jiena sempliċement qed ngħid. Meta taqra l-Bibja, meta taqra f'dak il-kuntest, tiskopri, pereżempju, mimkien li Alla ta' xi rigal spiritwali li xi ħadd. Ir-rigali, anke l-luta dom sal-lum għaliex huma businessmen tajbin. Għax il-luta li jom tad-dinja jgħod. Jekk inti għamil ċaġa tajba, Alla jipprimjak billi tik il-ġid. Billi kollok ħajtek ta' happy. Għal-jom kollox fiżiku. Mela allura, jekk kollox fiżiku, jekk Alla tagħhom huwa fiżiku. Materjalista. Allura fejn l-ispiritwalità? Ma teżisti imkien. Imkien. Jekk you go to the original, tiskopri li m'hemm xejn, spiritwali m'hemm xejn. Għax aħna għax aħna ngħidu spiritwali, inti minnaf, għamel xi ħaġa li ngħidu li tajba li ma għal xi xtabela, għax ħossok tajjeb. 50 trim daw brochures jisu. Brochures ta' kif għandek tiġġielet, tagħmel sagrifiċi. Ismani, per eżempju, Mosè, meta der il-Mosè, Jahwe, x'ismu. Għallu, orin il-kavot tiegħek, Mosè. Ġifieri, skont il-Bibja, il-glorja tiegħek. Il-glorja tiegħek. U Jahwe, dal-Elohim. Għallu, isma' norijilek għallu l-għod mhux illum għadax biex qedam jgħid. This is the Bible. Di veru hekk miktuba. Allu, għax ma ġibtix illum. Allu, però ħanajdlek. Allu, l-ewwel waħda sib ximkien fil-blat fejn tistaħba. Ma tistax tħares li minn quddiem. Għax teqirdek, ġifieri da m'għandux kontroll fuq għall-glorja tiegħu. Mhux hekk. Mhux hekk. U qis li ma jkun hawn ħadd iktar fuq il-muntanja għax toqtlu tagħdi. Li toqtlok. Xi ħaġa atomika. Għasja. U la ta' ġaba ġaba biex jori, issa dil-Bibja ta' Alla. Għamina kalla jlu għabela, neħnu rijilek, issa. Jien namelek, ta' ġibilek għada. Titħa, ma biex affarijiet ta' għada, ta' affarijiet tal-biki, meta toqgħod tistudjom sew. U ta' ġabilu l-għada. Toqgħod kwis. Isma' di, meta niżel lura, da mhux qed nivvintom jien, ta' dan tista' taqrom. Meta niżellhom fuq il-muntanja, kellu wiċċu vampanarda. Mosè, maħruq. Għax ma kellu s-samblok. Mhux biċċa vera. Idħal ma veru. Da spiċċa ġifier, tajda jgħada fil-Bibja li dakin biex joħroġ mit-tinda, jgħatti wiċċu għax ix-xemx tweġġaw. Mela allura dil-kavod
Dil-glorja tal-la x'kienet, per eżempju, waqt il-battalji il-gwerra ta' Trojja, Minerva u Atina u Minerva, insomma il-mara ta' Zeus iddeċidew li jinżlu jġildu favur il-Griegi. Favur il-Griegi. Di ħadetlu il-libsa tiegħu l-xismu, Zeus. Ġifieri special tuning di għaliex. Rikbet fuq il-karru tiegħu, ġifieri biex rikbet fuq il-karru tiegħu kellha tilbes il-libsa tiegħu. Sewwa. U da nizlet insomma ġildet u da, u bintu l-oħra kienet, martu u bintu nizlu jgħinu l-Griegi. U da nkazza. Ġifiri, xamiltu minn qabbatkom? U da bedajt, insomma jena mux mal-mara ta' l-iktar jett nirrabja ta' għax il-mara jila dejjem ta' melli trit. B'tifla u, dik supposta bdini. Aktar ġaw tamluwa, nitfalkom sajjetta. U nkissir zwimel tal-karru li jem taħt il-karru. Għax għana dejjem naraw iż-żmel jiġbdu l-karru, il-karozzella ġeni. Daw taħt kienu? Taħt kienu. Astja. Inkis li ksirhom l-għu tittamel 10 snin biex jerġgħu jissewwew. Da kliem Zeus. Irrid jagħmel 10 snin, mara ġifieri da sakemm jaħdmu l-parts. Ma fimni. Le interessanti. Daw l-affarijiet, daw jitkellem nuħu kost narak titħawdata. Għax huma affarijiet umani, m'hemm xejn spiritwali. Daw l-allat kollha li nsemmu inklustana. Dan li nagħmlu fiħana. Jekk veru ġifieri qed ngħidu għandna li b'nup oriġinali ma jeżistix, mela allura ir-redenzjoni ma teżistix. Jiena kif nara mill-aspetti sawa, jekk di ta' reliġjoni sa bħal meta jkollok l-insetti kollok ir-reġina u żomm kontroll fuq kollox. Ekki, eżatt. Ir-reliġjon u ħanajda xaraw tonda. Ir-reliġjoni importanti, jiena ninkwieta li n-nies ma jmorrux il-Knisja. Mhux li jmorru. Meta kont iżgħar kont ngħid kemm nixtieq knies vojta, llum ngħid le, ostrax diżastru n-nies mhux imorru l-Knisja. Għaliex? Għax in-nies iridu, aħna annimal soċjevoli tal-merħla sewwa, iridu xi ħaġa wara xi jimxu, aħjar jimxu wara reliġjon li tgħidulhom oqgħodu hemm għax marru l-infern, milli jibdew jimxu wara reliġjon li tgħidlek oqgħod tara Love Island kull flaxija. Mela xinu? Huwa fatt. Dak id-diżastru. Aħjar madwarna. U hekk le aħjar madwarna, madwarna kien titgħallem. Imma what I mean is this, ġifieri, ir-reliġjon huwa dak li jgħidulu a necessary evil. Għax aħna maħdubin hekk, aħna ġejna programmati hekk. Ma tafdanix waħedna, għax kif tafdana waħedna aħna, inkistru, neqirdu. Ma nafux. Semmi xi ħaġa, waħda, li l-umanità għamlet għal-bqija tad-dinja, ħalli l-univers. Li minna gawdit id-dinja kollha. Laqqas waħda, kull ma minna lejna. Ħansemmilek ħaġa li toġobna ħafna, Mozart. Mozart xtal in-natura. Xej. Anzi, biex kiteb da, il-karti tilna s-siġar, il-pjanu l-istess, ġifiri, meta toqgħod qis, aħna, li naħda ngħidu aħna l-immaġni talla, tkolli aħna l-immaġni talla, aħna kmin għalina, li għax l-Elohim tawna d-DNA tagħhom, għala niġu l-immaġni tagħhom, u dina ovvja li jekk niġu, għaxek inti ħadd biex li jena meċċejtni l-qoddim, tajtni l-DNA tijak, għaxet l-immaġni tijak. Jien naratik arroganti jekk ikun hemm Alla u jgħid li jisma' għamiltom skont l-immaġni tiegħi, imma mbagħad kif qed inti tagħmel iktar sens meta tara mill-aspett li daw isma' genetically engineered. Ma tistax tħares li għamot ieħor. Għandek ħaġa oħra, qed tiżommu moħħ mhux daqshekk avvanzat, għandu bżonn lodda biex jgħix, fraġli minn ġismu. Aħna fraġli. Aħna rridu bil-fors. U dak id-diżastru li tant aħna fraġli, annimali oħra, kreaturi oħra, siġar oħra, jadattaw għall-ambjent. Il-wirdien.
Jada, aħna. Sempliċi nżed. Aħna, l-ambjent irid jadatta lina tant kemm aħna magħmulin. Għaliex, għax maħniex magħmulin bl-istess sistema kif maħdumin il-bqija tal-kreat. Maħniex parti mill-ċinga, maħniex. Għaliex, għax somewhere along the way babsuna. Fimt? Ġifieri. Taħseb li daw l-inġiniera sawa jekk l-iskop x'taħseb li kien? Kolonializmu kien, le, kolonializmu żgur, da ġew ikkolonizzaw id-dinja għal xi ħaġa. Ma nafx għal xiex ġifieri. Forsi kienu tifittxu xi ħaġa. Il-Bibja ma tajtx għal xiex ġew, ma tajtx. Sewwa, ma tajtx. Bis, batem per eżempju ta' ektara il-Sumerja, jgħidulek li daw ġew ifittxu d-deb. Id-deb. Biex jisewwu, għax dik interessanti, biex jisewwu l-atmosfera tal-pjaneta tagħhom li kienet id-deteriorat. Issa, sirna nafu li id-deb, mhux dak id-deb li nafu għana ma' ċertu deb, tista' sewwi l-atmosfera bih, sirna nafu issa, few years ago. Trid ikun trapa. Mentri dak kienu qed jgħidu 7,000 sena ilu. Disostja. Sewwa. U kompli tipprova l-fatt li kienu jafu li jekk ituna rridni fidejna, Alla biss jafu x'nagħmlu għax kienu għamlu l-istess ħaġa huma. Isma' jiena tiġi xtajdli, ma jistax ikun li ċ-ċiviltà jitfaċċaw bix-xejta, hekk? Impossibbli. Kif jista' jkun daqqa waħda bdejna nibnu? X'tawar kienu jkaċċjaw u hekk u issa. Daqqa waħda l-Eġittu tfaċċa mix-xejn. Atlantis, għax jgħidu Atlantis ħrafa. Imma naħsibx li ħrafa. Assjena. Ma naħsibx illum issa sabu dika u Lie of the Sahara. Lie of the Sahara. Tkellimt qabel ma sabu. Tiftakar kont għamilt podcast ma' Arnold xi sentejn ilu u issa qabdu joħorġu fuq għadik. U konti li naqra kien hemm wieħed. U eżatt anka kif jiddeskrivi l-landscape. Ja l-istess hija perfetta toqgħod eżatt. Appart il-fatt li hemm l-Atlas Mountains u l-ewwel ta' kienat kien jismu Atlas. Atlas. Ma nafx. Interessanti. Iktar minn hekk. Astja. Allora ħadet jisa l-isem tar-red. Mhux hekk. Anka l-muntani Atlas. Ġifieri ismani. Daw il-kataklizmi li Great Flood. Anka dik oħra dak kienet falliet l-istorja da għal isma' x'min danna bżonn neqerduhom daw il-parassi daw se jispiċċaw jeqerduha dinja, ejja neqerdu lilhom narquhom kollha. Ma ħadmitx bħal meta aħna nagħmlu xi ħaġa u tfalli. Bħal meta ġenerali jagħmel pjan ta' battalja ma jaħdimx. Jew jaħdem biċċa suq. Da hekk ġara. Aħna neżistu. Għax ma kienux omniscienti kif jgħidu li huma li jafu kollox, daw kienu veru progrediti, però bid-difetti ta' kull kreatura oħra. Jien naħseb li għadna ta' problema għalihom. Bħala minn aspett. Again, hawnhekk qed noħorġu mis-suġġett tal-Bibja. Allora jiena ma nafx, ngħidlek ma nafx. Jina li naf huwa lekk il-Bibja, and this is what I want to ġismu, għalhekk għattila di elephant in the room, għax il-Bibja u kodba oħra, dawet jgħidun dal-istorja eżattament x'inhi. Li dawn mhumiex Allat, imma l-Amerikani li kienu jadoraw dawk tal-cargo cult. L-Amerikani li fajnihom dawk kienu jidru bħala Allat. Sewwa, this is the same story. The same story. Ġifieri minnom semmi da li Alla nizel fit-tempju bil-kavot tiegħu u mela l-bitħa kollha duħħan. This is the Bible ta' barra ma bdewx jaraw x'inhu jiġri, però semgħu ħsejjeż kbar. Astja, xi rocket minn tajlon. Xi ħaġa xaħġa, Zaħja noqgħod attent, tajħu għalih. Ix-xukja. Kieku kelli noqgħod għalli għajt il-Bibja, ħanajdlek ma jkollok xi tajt fiha. Għax ħanajdlek ġifieri, m'hemmx kien hemm ġeneral minnhom da tal-lut. Da ħalla xi nies ħajjin mill-da u tajt xamillu. Jaħwet għada Alla, ħallejthom għax ma qatilthomx, ġodda tfal u nisa. Tajbi għeda di. Allora, fejn il-connection Kristu u Alla. Le, again, Kristu.
Totalment Ma nafx differenti. jista' jkun li dak kien extraterrestri, għax jiena meta ngħaddi l-kussja tal-xrawd tal-liżar ta' Torin. Ma nafx, again, that's jiena nżomm biex jagħti affaxxinani dik storja interessanti immens li t-tendenza tiegħi li nemmen li vera. Il-carbon Tajli dating. allura kif jista' Viċin. jkun? Il-carbon dating viċin. Il-carbon dating kien ħażin, il-carbon dating ħaduh miex imkien fejn kien hemm it-tiswijiet. Il-tiswijiet, rajt, Ġifieri jiena it-tendenza li nemmina. Tajli kif jista' jkun sar f'xed tajt waħda jew l-oħra. Le għax fid-dinja m'hemmx waħda jew l-oħra. Fid-dinja hemm stejja li għaddihom fl-imkien mingħajr forsi ma kinux maqgħudin fl-imkien. Again, nawa, ngħidu, Kristu ġie fid-dinja biex jisalvana. Le, Kristu ġie fid-dinja bħala il-Messija tal-Lut. Daqshekk. L-ewwel l-erba' kelmiet li qallhom, ħallikom bil-ġentili, jiena ġejt biex insalva l-Lut. U miex ħajsalvana. Miex ħajsalvana. Bil-ġnub oriġinali li ma jeżistix. Jekk trid poġġi d-dnub oriġinali u li aħna parassiti li finalment jekk tħallina waħedna għal-rasna sewwa neqerdu d-dinja kollha. U l-Elohim dak li ppruvaw jagħmlu kaxxewna minn maħallewniex immorru taħdej il-kompjuter ħdej l-Apple biex nitalmu iżjed ma kinux ħallu n-nies tagħhom jgħalmuna l-affarijiet li jafu huma. This is għalek xem miktub fil-Bibja. Sawa, imma daw kienu finite bħanna, ġifiri jagħmlu l-iżbalji bħanna u mhux kapaċi, mhux omniscienti bħal omnipotenti kif ma jeżistix għamlu l-iżbalji. U ma rnexxilhomx jeqerdu dal-parassita. Għat maġara li per eżempju ġib tal-komtek jew jinnaf biex jineħħi u xorta jiskappaw il-xis il-parassiti. This is what happened, ġifieri. Issa, jekk kif qed inti sawa, Madonna x'ħan istolja. Għax tant kemm hemm affarijiet minn. Qatt ma smajt il-ħadd jitkellem jekk naħseb jienu. Tin waħda ċans ħan istoljajt minn f'daqqa waħda qed nipprova niftakar il-mistoqsijiet biex ngħidlek wara. Ħarbattek naqra. Ħarbattek naqra. Imma radikali di, imma meta tisma' din l-istorja u nisma' din l-istorja, jien iktar nemmendi milli nemmendi. Għaliex, għax kif inhu deskritti l-affarijiet, however da l-Elohim huma kreaturi finite bħanna. Li għandhom iktar poteri, iva li għandjiex iżjed, imma jagħmlu l-iżbalji bħanna, you know. Il-problema li għandi jiena li ara kemm għandek storja ta' kuntatt mal-fenomenu fil-xismu fil-testament l-antik. Mbagħad tara il-testament il-ġdid u hemm gap kbir enormi fejn m'hemm l-ebda kuntatt. M'hemm xejn. Anka pereżempju semmu profeziji li semmu għal Kristu ġifieri li ġej Kristu. Waħda minnhom kienet ta' Eżekiel li għajt u l-Verġni weldet iben u semmitu Emanuel. L-ewwel net illum skoprejna li verġni li qalma ma tfissarx verġni ma tfajla. Fejn ma dak ix-xarin. Għalaw. Skużawni guys imma ma nabda. Għala. Illum skoprejna u tined dak kienet jgħid għal mara tar-re. Estja? Irrid il-profezziji kollha li mu veri xejn. Mu ma veru xejn. U dawn huma fatti li huma pruvati llum ġifieri. Misinterpretation. Ma misinterpretation ħafna minna hija apposta. Biex għaddu bizmin bin-nies. Etnalek, għaliex il-Knisja baqgħet sa-saftit ilu ma tistax taqra l-Bibja, ma tistax taqra. Ma tistax. Jekk tipprova taqliba bil-Malti, etnalek bl-Ingliż dak iż-żmien, jaħarquk ħaj. Il-Bibja tgħadi. Għaliex kien ktib daqshekk tabu. Inti taf il-Knisja għandha dak jgħidu l-index ta' kodba projbiti. Taf li l-Bibja wieħed minnhom. Taf li l-Bibja huwa għandu l-index tal-Knisja li ma tistax taqrah. Taf jew ma tafx. Taf li veru di. L-ġdida minn di. L-ostja. Iba, għax inti ma tist bomba bħal dik. Ma tistax ħallija fidej tfal.
You know, kif jiftħu, tisplodi. Anġli tiru, ekku. L-Anġli, l-Anġli kreazzjoni ta' xisima ta' Greko-Romana, putti, mux fil-fatt anka per eżempju, translation oħra, qed jgħid li kif kienet tal-Anġlu Gabriel li niġi tir ħafif u da. Mux hekk miktuba fil-Bibja. Minna bet jitkellem fuq da. Wasal għajjien. Translation kienet ġi maqtuħ daqxej mill-art. Min nizal wasal għajjien saret li tfaċċa maqtuħ mill-art. Mu vera xejt, nalek. Saru translation apposta ħżiena. Apposta. Mux patta telefon ġifiri. Wieħed jħuzbal, mbagħad jħuzbal. Le, ma jistax ikun għax hemm differenza kbira Għamin meta inti għandek f'dizzjonarju hemm qatt m'għandha tiġi tradotta bħala etern. Astja. U kullum kien issibha etern. Kullum kien. Meta hemm kien fid-dizzjonarju hemm kelma x'm'għandix tajt, imma x'għandha tkun. Di speċifikata, m'għandekx traduċija bħala eternità, bħala post li ma nafux eżattament x'inhu. Per eżempju, hemm minnhom qed jgħid infetħu l-bibien biex jgħaddi l-kavod tal-mulej. Mux kienu l-bibien? Issa biħaj li isemmi żewġ tipi ta' bibien. Ġifieri da qed jgħid jista' jkun li da kien traveling from a portal to another. Astja. Għax jala, u jgħat jiftaħ liħor. Dem miktubin fil-Bibja ta' mux għat inventom jien ġifieri. U għat naraw għassir. Allura ktajdu la glorja talla. Kavod. Ovvjament tiġi reliġjuża. Mentri kavod ma tfissirx hekk. Hija xi ħaġa li tinżel mis-sema, li biex tinżel mis-sema tagħmel ħafna storbju u tajjar ħafna doħħan u nar. Bħal vimana. L-oħrajn kollha l-istess. L-istess ħaġa ta' x'ismu, kellek niesu bħal Ignok, bħal x'ismu Santelija, li daw ġie għalihom karru mis-sema, karru tan-nar. Karru tan-nar. Kienhom jiddeskrivuh dak iż-żmien. U ħadhom magħhom. Da Ejnok jiddeskrivi vjaġġi li għamel magħhom daw l-Elohim. Rab dinja mill-ispazju. Jiddeskrivi d-dinja blu u ħadra. Jiddeskrivihom, hekk ġibdana. Ejnok kien it-tifel li? Kien Missir Noa. Jalla Missir qasna b'tannuħ minn iċ-ċert. U kien għafżom biex jagħmlu xi ħaġa biex iżommu rekords ta' x'kien ġara. U da jgħidu li da l-istorja. L-istaj ġebuha l-ħtif ta' li dik ta' Elija. Il-ħtif xejn dak kien jaf eżattament. Mara apposta biex. Jew saqsewh huma. Mara apposta dana kien jaf fejn timur u x'ħin, ma kien hemm ħtif xejn, da sempliċement da kultant kienu jażlu xi wieħed joħdoh magħhom. U jtuħ naqra elf. Da ma reġgħu ġew. Mhux hekk. Jew jekk ġew m'għamlux kuntatt. L-istess Kristu ta' wara kollox. Għax Kristu meta tela s-sema. Sewwa, l-ewwel net interessanti li meta fit-trasfigurazzjoni jgħidu li deru miegħu Mose li parti mill-Bibja tajt li daqat ma miet ukoll li ħaduh magħhom l-Elohim u Elija. Ġifieri, u meta tela s-sema ġew żewġ irġiel sewwa, u għalhom xed ħarżis ma dak tela ta' m'għadu xew. Qatt ma semma anġli, żewġ irġiel. Il-Bibja qatt ma semmi anġli, hemm semmi irġiel. Anke meta mar fuq jismu meta ħadu hemmhekk, kisab il-dab fuq it-tron u x'ħadlu bidejh, Alla ma jħadlokx bidejk. Dik jada. Per eżempju oħra di, għaliex in-nies jattu rashom bil-velu. Dik minn hemm ġejja wkoll. Għaliex għax inkella x-xahar tan-nisa jeċita
l-anġli. Li huma s-soldati tal-Elohim. Li huma l-istess nies, parti minn daw is-soldati li jħod minnhom daw spiċċaw jorqdu magħhom. U l-ġganti. Jekk jiexitaw l-anġli x-xar tan-nisa. Mela daw huma flesh and blood, bħalna. Ġifieri. Ġifieri, dur. Kollox jispiċċa tangibli. Spirituali, mem xej. U sibu li passaċ wieħed, ġifieri jekk inti transaction tagħmilha kif suppost sewwa, ġifieri jekk inti għandek il-kelma kavod, tajġ il-glorja talla, ħallija kavod, tajġ kelma oħra. Hekk għandek Elohim, tajġ Alla, għajt Elohim. Fimt? Jekk tħallihom, da kif hemm il-xismu għaw il-xajdulu għaw il-kubitat tal-Elohim. Wieħed jew mhux wieħed. Għeddin ħafna. Għalhekk il-monoteizmu ma jagħmel sens, qatt ma jista' jagħmel sens, għax dawk li ħolquna qatt ma kienu wieħed, dejjem kienu ħafna. Taħseb sarf li l-qoddim naf jista' jsir l-istess repetizzjoni jaqbdu jerġgħu jiġu. Għanet nħorġu mis-suġġett għax ma nafx. Le, għax da. Għazza li jtnajt ma naf, onestament, dana, xet naħseb li dak li għab miktub, mux naħseb. Għax daw jisom li jamlu tant żmien ma jiġux, unbat jiġu jamlu periodu għaw. Għalissa, ma diċ li jekk inti tajt li temmen fl-aljen jedu l-ek miġnune. Għataw, ma dika tiġri għadika. Jena ħanajdlek, meta kont zaħirien, jifiri kont għadniet imur l-iskola, jekk kont tajt li temmen fl-evoluzzjoni, jgħidu l-ek miġnu. Taċ kume biex-xadini, jitnejku bik, jek jiġiviri. Jiġiviri dik ma kienieċ aċċettata. Għalek għetnajdlek aħna primittivi. Għax il-sistema da jisodaw jiġu għek, jittawlu naqra jaraw xinu ma jamlu daw, mbat jirġaw jitilqu, mbat jirġaw jiġu. Fimni, ħanajdlek, kiena daw ġew bħala kolonizzaturi. Daw ma kellhom ebda intenzjoni ta' ġita. Jista' jkun li uħut minnhom ħadu grazzja magħna, jista' jkun ġifieri, għax fil-fatt hemm il-każi li anka meta sar il-ġudizzju universali, skont il-mitoloġija tal-xisimom għaw, li jest xisimom għaw. Jgħidu li fost l-allat għam diskussjoni smanna nerdu għom kolla u għajan salvaw il-dak, Għalix, għala bħal meta kienaw l-Ingliżi l-istess ħaġa. Għamin dana kien ikunaw Maltin li kienu jkunu. Kienna akru demma, per eżempju, meta id-dinju. Għajdli li ma għallaħanin li jista kollox. Sewa biex jisolvi problema. Li ħolo u. Flasja. Li ħolo u. Eżatti, flasja l-għalet. Għax tiġi. Ek tiġi. Ġiviri, jiena naħseb li jek taqra in terms ta' kif rajni għadejjem, ma tagħmel sens. Hija l-istorja ta' poplu u il-protettur jew l-gvernatur tagħhom li huwa Jahwe. Dal-Elohim li jismu Jahwe. Bħalu, ġifiri, kien hemm oħrajn li kienu protetturi ta' postijiet oħra ġifiri, ta' tribujiet oħra parijiet. Għaliex dana asmu l-umanità, asmuha biex jistaw jaqdaw aħjar, għax dana, immaġina da, dinet netkelmu fuq xajdu law kolonizzazzjoni interplanetari, ġivida mux mort kif konna għamlu ħana mmorru l-Afrika, jew mux l-Afrika, konna mmorru Zimbabwe, jew konna mmorru post, u dak, le, da, d-dinja kollha spiċċat, kolonja ta' daw il-xismu, kolonja minsija. Issa pratikament minsija. Ma naħseb jien, ħanajdlek, I think, li l-esperiment ran out of hand. Jidna l-ek daw telqu, jgħadu l-ħalli għamaġdaw, dit ran out of hand, daw ħasbu li jistaw jikkontrollawna, u da, però l-istoria uri, issa wasanna fi stadju, għaxina najt issa sirna moderni, aħna għatnajlek, samizzanilu, konna għadna n-bahru minn posta l-liħor, l-istess kif kienu l-Grigi fi żmien 2000 sena bizzwime, konna għadna għabżam t-tilu u biex wini bil-qluħ.
Sewa, Għandna primitivi għall-aħħar. ġifieri meta toqgħod qis l-eluf ta' snin, daw jiġu 3 minuti, 5 minuti. Daqshekk inna x'ismu, però in the meantime issa wasanna f'punt fej tant tallimna f'fajt li mhux suppost tallimna li kien hemm dak il-kompjuter li ma ħallejniex narawha tal-Apple. Sewa, għax ma bdawniex. Sewa, li wasanna f'punt li issa neqirdu għad-dinja. Wasanna. Interessanti. Eżempju, bħalma tiġi tissu ġara qabel, imma naħseb li d-darba xi waħda atomika kbira ġejja. Ismani ħalli niddebja mill-argument. Jgħidu li ħafna minn daw l-Alexa x'ismu għaw li UFOs imorru ħafna fuq Nuclear sites. Nuclear x'ismu da ġifieri. Però again jiena ma ngħidx li hemm razza waħda jew x'ismu wieħed hemm diversi. Immaġina. If there is one, there is two. Ġifieri. Però again, l-argument tiegħi mhux li ngħid li ma jeżistu l-aliens, jiena qed ngħid li I go back to the xismu, naħseb għandna biex nagħlqu. Let me go back to the original xismu. Jiena lekk qed ngħid the elephant in the room. Għax jiena ngħid li il-Bibja, il-ċismu, il-mitoloġija Griega, insomma ħafna kodbor, ilhom jgħidulna, guys, intom ħolqukom l-aljeni. U ħafna minn daw il-heroes li da, huma interbred bej l-ispazju, inkluż Kristu wara kollox, għax hekk tiġi. Għax Kristu wara kollox mhux ommu kont ngħid Maltija, ommu minn d-dinja, ma missieru mhuwiex hu. L-Ispirtu Santu hija invenzjoni. Dal-aħħar dik. Trinità da kollha invenzjoni, dak iż-żmien dak ġi Gabriel. Fimt? Da xogħlu kien li ħabbilgħu. Anke ħaġa laqgħa x'kienet. Slim għalik mimlija bil-grazzja. Be translated in modern language, Alla il-Alla x'tifla fik. Mimlija bil-grazzja hekk tfisser, ma tfissirx qdusija. Allut, le, jekk tara l-lingwaġġ ludi, jekk tara l-ludi, mimlija bil-grazzja tfisser il-qaba x'tifla fik. B'xnejka fik, so ħalli ngħidu mod kemm in sexy, għax hekk tgħidha bl-Ingliż kemm in sexy tista'. Imma bil-Malta tgħidla xnejka fik li tfisser l-istess ħaġa, ma jgħidulek ħamallu. Waħluk xi 10,000. Imma da, kif wasal? Alla stra x'tifla għandek, nagħmluh ta'. U għamlu baby. Ħastja. U San Ġusep kien inkwitat. Ħafna kien inkwitat. Ġifieri, jista' jkun there is some connection again. Għax inti tittara l-istorja, però trid taqra l-istorja kif xemm miktub. Ma tix tivvid, ma tix tajtina naħseb li. Kif għat l-ewwel jiena naħseb li l-Lut huma l-Adamu għax forsi għalhekk noboduhom. That was my speculation. Sewwa, għax jista' jkun. Daw kienu dawk li kienu jintrassu mal-kolonizzaturi għara dejjem marru tajjeb u vera l-Lut meta tqis bħala razza huma progrediti ħafna. Ġifieri anke meta tara lilhom vis-à-vis x'isimu xejdulhom kulturi oħra ta' żmienhom tal-Middle East u da huma kienu avvanzati, sal-lum għadhom avvanzati, għatli li baddejru l-world, intelligenti. Għaliex huma razza li huma intelligenti. Ġifieri jista' jkun li daw kienu l-Adamu li daw kienu bħal Malti li kienu jindasu mal-Ingliżi, ma beda telqu mill-Ingliżi beda ma kont laqilhom għajna mill-Ingliżi, u nsejni għalhekk kienet ġifieri da kollox jista' jkun. X'nagħmlu? Nagħlqu. Nirringrazzjak Salvo, forsi nagħmlu oħra fuq it-testament modern. Jiena nitkellem kif nitkellem, għaw minn jgħat għaxina, minn jgħatina kiesa, għaw minn jgħat għaxina għandi għal religjon. Mandi għal xej, mandi għal ħadd. Jiena qed ngħid sempliċement. Jekk qed naqraw ktieb, qed naqraw kif inhu. Mhux hekk. Mhux ninterpretaw xi ħaġa li m'għandha taqsam xejn, ġifieri qed niftehmu, speċjalment meta xi ħadd taf li għamel translations li mhumiex onesti. Tkun qed qiegħed tiddisprezza dak il-ktieb.
tkun qiegħed ma tkunx rispettuż leħ għax inti x'qed tagħmel. Issu xi ħadd kiteb ktieb u qed tisfruttah biex inti biex tmessi l-kawża tiegħek. Kawża tiegħek. Bażikament, il-xismu, il-Bibja hija on the same par ma' kod moħra palma il-mitoloġija Griega u għan anka dik mhix miktuba mill-istess bniedem. Għasabu minn kiteba l-Bibja, laqasabu meta nkitbet il-Bibja, laqasabu x'kienet tajt il-Bibja, laqasabu kif kienet tinqara l-Bibja, ma nafu xejn. Xejn. You know? Mill-frak. Frak, we have to pick up the pieces. Imma jekk tieħu dik, dik mhux qed titkellem fuq Alla, dik mhux qed titkellem fuq spiritualità, qed titkellem fuq affarijiet ta' Alla li jieħu gost, li tagħmillu barbecue, kemm ifuh issa, kemm ifuh jikkalma. And this is written in the Bible. Written in the Bible. Sagrifiċċju. Grazzi ħafna Sarf. Għal darba oħra. Għal darba oħra. Barbecue. Vera tani. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għax tajnuna ħafna.